L-aħħar xhur uraw kemm is-servizz pubbliku jagħmel id-differenza fil-ħajja tan-nies. Dan kien il-messaġġ tas-Segretarju Permanenti Ewlieni, is-Sur Mario Kutajjar, fil-Jum Dinji għas-Servizzi Pubbliċi. Fil-messaġġ tiegħu, il-Kap taċ-Ċivil innota kif l-uffiċjali pubbliċi minn dejjem kienu fuq quddiem biex jagħtu servizz lill-pubbliku. Hawnhekk huwa saħaq kif is-servizz pubbliku qed jiffoka fuq l-integrità u li s-servizz jingħata bl-aħjar mod possibbli għaliex iċ-ċittadini huma ta' priorità. L-integrità hija l-kejl li fuqha niġu ġudikati. U b'wiċċna minn quddiem ngħidu li anki daħħalna sistemi li biha titkejjel l-integrità, li biha uffiċjali pubbliċi li huma esposti jingħataw taħriġ fejn jidħol l-integrità. Min-naħa tiegħu il-President ta' Malta George Vella qal kif minkejja l-pandemija x-xogħol tas-servizz pubbliku mhux biss baqa' għaddej iżda kompla jissaħħaħ. Hawnhekk il-President semma kif dan is-servizz għamel qabża kwalità fl-effiċjenza tal-informazzjoni, l-innovazzjoni u l-mod ta' kif il-ħaddiema adattaw għal metodi ġodda biex jagħtu servizz. Dan l-aħħar snin wieħed jinnota li tieħdu diversi miżuri biex la jkun hemm dewmien u lanqas kedet. Il-koll nafu dwar ir-rekord impeccabbli tas-servizz governattiv online fejn Malta qed tikkwalifika fil-5 post tal-Unjoni Ewropea.